Għaddew 3 snin minn meta fl-20 ta' Wissu tal-2012 miet l-eks Prim Ministru Domingo Mintov. Kien il-mexxej Laburista Joseph Muscat li għal-ħabta tal-10 ta' filgħaxija kkonferma l-għajdut li bdew jiġru madwar il-pajjiż. Għajdut dwar kif Malta kienet tilfet wieħed mill-ikbar statisti li qatt kellha jekk mhux l-ikbar. Għalkemm il-kundizzjoni ta' saħħtu kienet ilha xi ftit sejra lura u fix-xhur ta' qabel mewtu kien daħal diversi drabi l-isptar, it-telfa tiegħu xorta waħda ħasdet lil ħafna. L-iktar lil dawk li segwew tul karriera politika ta' iktar minn 50 sena. Il-kobor tiegħu kien evidenti fil-funeral li sar ftit tal-jiem wara. Funeral statali li jibqa' mfakkar fl-istorja minħabba l-folol li nġabru jagħtuh l-aħħar tislima. Folol li bħalma f'ħajtu ġrew warajh ma' kull rokna ta' Malta, ġrew ukoll wara t-tebut tiegħu f'diversi lokalitajiet, fosthom Bormla il-post fejn twieled. Il-Perit Mintov kien imlaqqam bħala s-Salvatur ta' Malta, aġġettiv li jirreferi għal kisbiet importanti li huwa ġab għal pajjiżna. Fosthom ir-Repubblika u l-ħelsien tal-Gżejjer Maltin minn kull qawwa barranija. Fl-40 sena minn jum ir-Repubblika l-Partit Laburista inawgura monument ta' Mintov fi Pjazza Paolino Vassallo f'Bormla. Il-ħsieb hu li fi żmien li ġej il-Gvern ukoll jiddedika monument għalih fi Pjazza Kastilja l-Belt. Għalkemm Mintov ma jitfakkarx biss bil-monumenti. Minflok jitfakkar l-aktar bi proġetti li għadhom ħajjin magħna ta' kuljum fuq qudiemnet ir-riformi soċjali kbar li bidlu pajjiż u tejbu l-ħajja ta' poplu.